L-Unjon ta' riċevituri tal-lottu ilha żmien twil tinsisti li kull ftehim ġdid għandu jkun negozjat u maqbul bejn il-partijiet qabel jiddaħħal fis-seħħ. L-appelli iżda waqgħu fuq widnejn torox. Fi stqarrija l-Unjon qalet li kien biss issa li riċevituri ġew ippreżentati individwalment b'kopja ta' kuntratt b'teddida fina li jekk ma jkunx iffirmat sa nhar l-Erbgħa ma jkunux jistgħu ibijaw prodotti tal-Lotterija Nazzjonali mill-ħamis il quddiem. L-Unjon qalet li dan ifisser li mhux jingħata żmien raġonevoli biex il-membri janalizzaw il-kundizzjonijiet imposti u l-effett tagħhom. Sostniet li dan il-kuntratt ġie mfassal unilateralment mill-kumpanija Maltco u riċevituri mhux se jaċċettaw li jkunu imposti fuqhom kundizzjonijiet mhux diskussi u negozjati minn qabel. Għalhekk l-Unjon qed tħeġġeġ lill-membri tagħha biex ma jċedu għall-ebda theddid ġej minn fejn ġej u tat direttiva lill-membri tagħha biex ma jiffirmawx il-kuntratt ippreżentat lilhom. Filwaqt li esprimiet diżappunt lejn il-Gvern li ħalla lir-riċevituri tal-lottu il-barra minn kull eżerċizzju ta' konsultazzjoni, l-Unjon qalet li l-membri għandhom ikunu lesti għal direttivi dwar azzjonijiet oħra li jistgħu jittieħdu fil-jiem li ġejjin.